Adrenalina, preċiżjoni, veloċità u kontroll. L-elementi li jagħmlu l-kompetizzjoni tal-hill climb avvenimenti li jiġbed tant parteċipanti. Fih il-karozzi ta' ditti u żminijiet differenti jkunu kollha armati b'mod li jgħin biex jitilgħu it-tilgħam serpa fl-inqas ħin possibbli. Din is-sena il-parteċipanti kienu mas-70. Il-karozza titkun up to date 100%, ġiet ikunu kontinwament għaddejjin minn sena l-oħra dejjem jippreparaw li tieħu snin. Tkellimna ma' Sindku Sandro Krause li flimkien mal-Kunsill immexxi minnu tella dal-avveniment li sar fost l-aktar mistennija fil-kalendarju tal-assoċjazzjoni. Din hija attività li qed nagħmluha kull sena. L-attività hija li nirranġaw it-triq u naraw li jkollna organizzazzjoni ottima biex fl-aħħar mill-aħħar il-partiċipanti jieħdu pjaċir. Aħna kommessi li nkomplu ngħinu f'dan l-isport. Il-President tal-Malta Motor Federation ukoll irringrazzja lill kunsill Lokali tar-Rabat għal din l-opportunità u għalli se jkompli xogħol biex din it-track tittejjeb. Għal din l-attività li saret il-ħadd filgħodu attenda wkoll il-mexxej laburista Joseph Muscat li flimkien mad-delegazzjoni iltaqgħu u tkellmu ma' dawk li kienu qed jipparteċipaw. Bħala Partit Laburista aħna jona sapportjaw dan l-sports u fi żmien li ġej se nkunu qed niltaqgħu aktar ma' qdiet bħal dawn sabiex nisimgħu l-viżjoni tagħhom u naraw x'jista' jsir sabiex dan l-isport jitmexxi aktar il qudiem.